Il-qatt f'pajjiżna f'Marzu reġa' naqas kemm fuq xahar qabel u anki fuq l-istess xahar tas-sena l-oħra. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO uriet li f'Marzu li għadda kien hawn 1008 persuni rreġistraw ma' Jobs Plus. Dan ifisser kważi 1400 persuna inqas qiegħda minn sena qabel. Il-numru ta' nies ma jaħdmux fi frar jiġifieri xahar qabel dak imsemmi kien ta' 1125 persuna. Dan ifisser li f'xahar in-numru ta' persuni qiegħda naqas bi kważi 120 persuna. L-NSO innota kif dawk irreġistraw għax-xogħol għal inqas minn 21 ġimgħa naqas drastikament meta Marzu li għaddejt qabel ma' Marzu ta' sena qabel. Fil-fatt fil-waqt li sena ilu kien hawn 1079 persuna jirreġistraw għax-xogħol għal inqas minn 21 ġimgħa, matul ix-xahar li għadda n-numru niżel b'aktar minn nofs u l-aħħar 536 persuna. Dawk li ilhom jirreġistraw għal bejn 21 ġimgħa u sena, din is-sena niżel bi kważi erba' darbiet jekk kif in-numru l-aħħar 193 kontra s-680 tas-sena l-oħra. Dawk li kienu ilhom jirreġistraw għal iktar minn sena, ir-rata naqset b'aktar minn nofs minn 628 għal 279. Pajjiżna għandu wkoll inqas rata ta' qatt fost is-16 il-pajjiż fiż-żona euro.